kull jum jekk taqa sib kif terġa' tqum. Neħi kull ostaklu u kull lest li tgħix jum. Fil-ħajja ta' kull jum kun ċert li lest għal dawn l-isfidi. Ħalli fit il-ħalli u hemmen ħaddanit kull fidi. Jajjen il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt mitla. Illum kuntent aċċettajt kullu dan ħolla. Kejjek mhux f'idejja inkontrolli llum. Kuntent aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib tanti għaj-destin. Fil-ħajja ta' kull jum taf li mhux kull ma jleq u deb. Fittex hemm xi skop qabel il-ħolm ikun ġaeb. Fil-ħajja ta' kull jum apprezza dak li x'kien sinjal. Għax waraj hemm tsib u taf ikun li sbaħ rigal. Jajjen il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt mitla. Illum kuntent aċċettajt kullu dan ħolla. Kejjek mhux f'idejja inkontrolli llum. Kuntent aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib tanti għaj-destin. Tiħu ċans titgħallem ma jiddispjaċix taraf sew dak li jien biex tiegħek tgħid għax illum kuntent aċċettajt kullu dan ħolla. Kejjek mhux f'idejja inkontrolli llum. Kuntent aċċettajt li d-dini ħajti għax fil-ġen kien insib tanti id-destin. Semmek il-Joseph Refalo bil-kanzunetta Aċċettajt. Joseph nistidnek tiġi ħdejja hawnhekk. Dawk it-telespettaturi kollha li jogħġbithom il-kanzunetta ta' Joseph Aċċettajt isibdukom tibatulu ċemplu tibatulu SMS. Dak in-numru ta' televoting li kienet jidher waqt li kien qiegħed ikanta. Kif inti? Okay, ta' Għandna ftit tal-ġimgħatilu xhur issa. Eżatt. Kont qiegħed magħna fuq single totalment differenti ta' kien proġett li il-kanzunetta li kellna s-sela għaddiet. Eżatt. Fuq il-music video li konna li għamlu tal-MCAS, l-istudenti tal-MCAS. Eżatt, fuq song li kienet fil-konkors kanzunetta indipendenza tal-2015. Tas-sena l-oħra. Dis-sena qegħdin nitkellmu fuq illum qegħdin nitkellmu fuq il-song ta' din is-sena. 16, eżatt, eżatt. 16. Kif qiegħed tipprepara li nistgħu ngħidu 15 oħra għandek il-konkors? Mena, xogħol ilu li beda ġifieri mill-għada li għaddejna għal-finali. Sirtu tafu li qegħdin fil-finali. Eżatt. Ftehemna ġifieri l-kompożitriċi Pamela Bezzina u l-awtur Emil Kalleja Baileys ukoll mal-management tagħna, management li jieħod lessi fil-PR work, ftehmu bħala Inti fakkarni Mark Kalleja Baileys. Mark Kalleja Baileys, eżatt. Naħdmu kif ħajder on stage, kif ħanaħdmu bħala staging, bħala Kif sejder on stage, xem, minnar ma tiżvela kollox ħaġa żgħar. Tista' tgħidilek inti se tkun waħdek Le, ħad tkun differenti minn tas-seladit, ma nistax nkun waħdi, song ma tikx li tkun waħdek. Le, għattikx. Ok, ġifieri. Ġifieri nkunu naqa' nies.
Efim, jien movimentata t-song tijak, ġifiri, sabiħ li kunem. Nishtiq li kunem dak il-vibe sabiħ ta' Inti din it-tini sena u ħadsem u kol fil-passat. Mela, fl-axħar, le, ir-raba sena li għednu. Ir-raba sena, ġifiri, l-atmosfera ta' fuq il-fossa xar-sena l-ħar ma kienx fuq il-fossa. Esperienzajta l-axħar darba fl-2008. Il-feeling jgħidu li hija sabiħa ħafna. Ejja, le, hija feeling sabiħa, se l-għaddit esperienzajna ta' teatru irjal. Is-sena nerġgħu nesperjenzaw tal-fosos li fl-opinjoni tiegħi hija xi ħaġa akbar u isbaħ. Ġifieri mill-aħħar darba l-esperjenzajt il-fosos ġifieri kienet esperjenza u sabiħa li tħallik looking forward għall-esperjenza li jmiss. Xi proġetti għandek għal-futur? Mela, proġetti dak ma jifqux, ġifieri bħalissa naħdmu fuq singles ġodda, għandu wkoll group li naħdem jew fuq ċertu covers u anki songs materjal oriġinali Avenue Sky. Għandu wkoll kollegi li qegħdin miegħi f'dak il-grupp, din grupp ta' Subin, li qegħdi jikkompetu wkoll fil-finali tal-konkors. Kompetu kontra sħabek. Xi ħaġa. Aħna kellna aħwa li qegħdin kontra xulxin f'dan il-konkors, min pereżempju u qed jikkompeti u għandu kanzunet oħra li kitibgħu, ġifieri hemm ħafna ta' Eżatt, le. Fil-fatt għandna fil-konkors għandna l-Dario u l-Grace għedin ġivi le għaw ħafna ġivi Clive li qed miegħi fil-Avenue Sky ukoll u għandi wkoll il-Leiden ġivi. Boy band imma. Boy band ta' 6 nies u apparti hekk ovvjament huma għandi il-materjal tiegħi, naħdem ukoll fuq xi music video qasir ta' cover fil-viċin ukoll. Proġetti għal-miliet, nibdew naħsbu għalihom minn issa. Ġifi kollox għaddej. Semmejt music video għati tħajt taħdem ma' Jonathan ju taħdem u Jonathan kien jiswa. Suppost, eżatt. Ju taħdem ma' xaħti or differenti. Le, bħalma aktar ma tipprova taħdem ma' l-istess nies u għata vantaġġ għalik, kemm għalik u kemm ukoll għal-kanzunetta u għal-riżultat finali. Għaliex, li dak il-ħin u l-ammont ta' żmien li tkun forsi ħlejt fil-bidu biex inti ġib il-persuna l-oħra tifhem xi trid inti minna u forsi l-aspetti li tixtieq toħroġ minn dal-music video, m'għandekx għalfejn toqgħod tirrepetihom it-tieni darba għax bewet ieħor il-persuna li tkun ġaħdimt magħha taf. Dratek, taf xi trid. Tkun ġat ix-shots li tħobb, tkun ġat ix-shots li tixtieq li joħorġu, tkun taf anke bħala punti fil-kanzunetta li inti tittati ċertu meaning għalihom. Ġifieri la tkun ġratek, inti ġaqbist dak l-ammont ta' ħin għax tieħu ċertu ammont ta' ħin biex inti l-persuni li jkollok miegħek jidraw dak li inti tixtieq minnu l-ħar mill-ħar. Xi kantant jew kantanta jew grupp, jew forsi boy band, li tixtieq tkanta magħhom, hekk tajt, mod internazzjonali qed ngħidlek il-ħolma tiegħi li nkanta ma' tali. Mod internazzjonali, ħalli ma mhux daqs kbir, jien taffaxxinani ħafna parti. Tista' tmur kbir, don't worry, ma jimpurtax. It's okay. Naħseb Anastasia bħala kantanta, għax hija kantanta li tu ghost on stage, m'għandix affarijiet ta' gimmicks, m'għandix affarijiet żejda on stage, imma il-preżenza tagħha, il-vuċi tagħha u anki il-mod ta' kif toħroġ il-kanzunetti toġobni għax hija kantanta li m'għandha bżonn l-ebda akkompanjament ta' żeffina u l-ebda gimmicks, just u l-mużika u toħroġ u tagħti gost il-pubbliku. Ġifieri tgħidli xi ħaġa reċenti hekk li rajt u għedt il-lami kemm hija kapaċi. Naħseb bħalissa Anastasia, però jekk imbattaj li affarijiet kbar, nibqa' ngħidlek dejjem Celine Dion. Celine Dion Tibqa' on top fuq. Fimni għamlet ħabta kienet qed tkun, ma nafx hekk reġgħet ritornat, kienet qed tkun Las Vegas ġewwa Caesars. Eżatt, li kull sena tkun, more or less kull sena jkollha. Li kien hemm żgur kienet waqfet, niftakar żgur xi 10 snin u kienet waqfet. it-tour li kienet għamlet mad-dinja. Imma naf ġifieri għandek ngħid tkun qiegħed hemmhekk titla' turist. Tistax tgħidilha sewjina fan kbir tiegħek. Tiskanta, minnu segwejt fil-mat taħħa. Minn sponsorjani, ġifieri mur. Hija ġustu tal-Amerika għandek raġun. Mhux faċli, mhux faċli. U daqsxejn expensive ukoll, ġi mhux daqshekk. Easy, jena jdu hekk. Minnaw u 10 snin oħra, kif naraw il-Joseph Refalo? Minnaw 10 snin oħra.
Hija xi ħaġa li tikber miegħek ġifieri ma noqgħodx nimmira x'ħajġri 10 snin oħra. Nixtieq biss li ċertu affarijiet li dejjem xtaqt u dejjem ħdimt għalihom dal-aħħar 4 snin iseħħu aktar malajr. Nixtieq li nasal. Imma għandek hemm xi target partikolari tara isir? Hemm targets ta' pereżempju singles, nixtieq noħroġ jiena. Sakemm nerġa' nirritorna għall-masters għax nixtieq inkompli l-masters u mbagħad la nibda l-masters. Jiena finanzi u IT, jiena gradwat u lest, ġifieri naħdem. Però Permetti, dal-aħħar università mhux ħafna mill-korsi s'istgħu tibqa' dejjin bil-masters. Eżatt, però tiegħi kien għadu sistema l-antika, allura ma kellux inkorpora ġa fih il-masters ukoll. Però jiena kelli nagħmel 3 snin esperjenza biex imbagħad nerġa' nidħol għall-masters. Naf li la darba tidħol għall-masters affarijiet oħra titisek. Mhux tneħħihom imma tnaqqas il-ħin fuqhom żgur. Allura biex iżgur inkun konċentrat nixtieq inqassam ċertu affarijiet għal qabel ma nibda nerġa' l-istudju. Għandek raġun, però l-istudju tritu ma tix Malta bil-forsi ta' Le, sabiħ, l-istudju fi sabiħ tiegħu wkoll. Minn hemmhekk naħseb il-paga u il-paga prinċipali ġej minn hemmhekk. L-oħra jnu affarijiet iktar ta' hobby, però tajjeb narakom tidħlu daqshekk għalihom bis-serjetà. Eżatt. Jiena nawguralek għal 19 Settembru għall-konkors Kanzunetta Indipendenza. Good luck. Thank you. Il-kumplament ta' serata tajba minn hawnhekk ħammur għal Dr. Farrugia li tiga llum Dr. Farrugia. Insomma, għandi l-iswet ukoll pali. Jiena kikun nista' kuljum nilbes l-iswet imma naħseb imbagħad jaqbżu daqsxejn fuqi. Għandhom raġun. Għax sbieħ tant Il-kuluri huma żbieħ verissimo.